Il-preparazzjonijiet tal-ftuħ tal-iskejjel għaddejjin ġmielhom. Is-servizz ta' trasport mill-operaturi privati huwa fost is-servizzi li fuqhom se jkun qed jittieħdu wkoll numru ta' miżuri. Warajna għandna numru ta' operaturi fejn urewna kif se jkunu qegħdin inatfu il-vetturi tagħhom, kif se jkunu qed inatfu bejn vjaġġ u ieħor u kif ukoll kuljum fil-għaxijiet se jkunu qegħdin jagħtu tindifa ġenerali sħiħa. Qed naraw ukoll li minaħa tal-operaturi qed jieħdu l-miżuri bis-serjetà. Jidher illi kull wieħed u kull waħda minna qed nieħdu l-impenn kollu possibbli biex nieħdu ħsieb ta' bilħaq lil xulxin. Din il-miżura tfisser ukoll żieda ta' iktar rotot milli konna mdorrijin bihom qabel. Tista' tfisser ukoll illi xi ġenituri jażlu illi waslu huma lil uliedhom, aħna ninkoraġġuha wkoll din. Dawk l-istudenti illi jitwaslu mill-ġenituri tagħhom mhux ser ikunu qed jitilfu posthom fuq it-trasport li l-gvern joffri lilhom b'xejn.